Semmejtinna li l-priġunieri kollhom ċans jaħsbu fuq li jivvintaw l-armi. X'tip ta' armi huma dawn? Rajtom bajnejja ġifieri il-Kurunell Dalli mal-ewwel xahar li daħal fil-pożizzjoni tiegħu ta' Direttur Ġenerali u ġifieri niftakarhom ċar għandu qisu vetrina kbira, kollha armi żgħar li jivvintaw il-priġunieri. Jien naf biċ-ċanjama b'fejn ġo fiha pereżempju, that's a weapon għall-priġunier ġo l-ħabs, mhux bil-fors pistola qed nitkellmu arma. Imma qabad ħafna minn dawn l-affarijiet minn kull angolu bdew ħirġin fid-divisions, għamillhom searches fuq searches u għamel sew għax inti l-ħabs tridu riformat u mhux dejjem bejta tal-ħażen bħalma kien forsi fil-passat. U llum ġifier mal-ewwel xahar dan għamel vetrina tista' tgħid ta' dawn l-affarijiet li inti mbagħad meta tinduna li mal-ewwel xahar da diġà qed jaqbad dawn l-affarijiet, plus li beda jinaqqas id-droga, by time ġifieri li spiċċat illum tista' tgħid m'hemmx droga. Allura dawn ngħid jien mhumiex pluses huma affarijiet ħżiena, jew xi preferi il-ċittadin li l-ħabs jibqa' kif kien qabel min ma kienx drug addict isir drug addict hemm ġew. Jew kif inollu minnu drug addict jipprovaw jingħatawlu l-opportunitajiet biex joħroġ mill-vizzju nnifsu mhux iqabbad il-ħadd ieħor. Hemm ġew kien hemm nies daħlu ma jafux x'inhi droga u joħorġu drogati minn hemm ġew għax hekk biss kien moħħhom kif se jagħmlu, kif se jqattaw il-ħin tagħhom għax ma kienx hemm opportunitajiet, illum hemm l-opportunitajiet.